Bistqarrija li ħarġu ma stess Joseph Muscat u l-Partit Laburista qed jammettu li fallew bil-kbir fil-kwistjoni tal-faqar u ħallew eluf ta' persuni jibatu kuljum. Fis-snarrija l-Partit Nazzjonalista qal li aktar minn 22,000 anzjan u anzjana mhux ilaħqu mal-ħajja bil-pensjoni baxxa li jieħdu u mhux f'pożizzjoni li jixtru prodotti essenzjali biex jgħixu b'mod deċenti. Eluf oħra qed iħossu lafsa kbira tal-kirjiet eżorbitanti li qed ikollhom iħallsu. Kemm l-aħħar statistika tal-Eurostat kif ukoll l-istqarrija tal-lum tal-Partit Laburista juru li llum tawn 85,000 persuna fil-faqar u dan imur kontra dak li ilu jwiet il-Partit Laburista sa mill-2013. Fil-manifest elettorali tal-2013, Joseph Muscat kien wiet li se jaħdem biex il-faqar kemm dak magħruf u dak moħbi jiġi eradikat darba l dejjem minn pajjiżna matul l-ewwel leġislatura, it-temtejt l-istqarrija.